Fl-ewwel dibattitu bejn iż-żewġ mexxejja waqt il-programm Extra fuq l-Istazzjon Nazzjonali mmexxi minn Xavier Balzan, il-poplu Malti seta' jara d-differenza ċara bejn iż-żewġ mexxejja ewlenin f'pajjiżna. Prim Ministru deċiżiv u kap tal-Oppożizzjoni mifni bil-inkonsistenza. Dottor Muscat tenna li l-għażla li se jagħmel il-poplu Malti fil-25 ta' Mejju li ġej hija bejnu l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Hija għażla bejni u bejn Adrian Delija x'kieku mhux qegħdin hawnhekk, kieku naħseb student il-ħadd ieħor. Jiġifieri huwa ċar minna nnifsu illi qegħdin hawnhekk nitkellmu jiena u għax hija għażla bejni u bejnu fil-kwistjoni dwar kif naraw illi il-pajjiż irid jimxi l quddiem fuq dak li għamilna f'dawn l-aħħar sentejn kemm jien bħala Prim Ministru kif ukoll u bħala kap tal-Oppożizzjoni, fuq kif imxew il-Kunsilli Lokali tagħna, fuq kif imxew l-MPs rispettivi tagħna u jien m'għandi l-ebda tip ta' problema li nniżżel ismi taħt kull waħda wieħed mill-MPs tagħna. Iżda Adrian Delija li qed jiffaċċja allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus ma jridx li f'din l-elezzjoni l-poplu jiġġudikah. Biss lej xi elezzjoni bej il-lider ma' lider, il-partit ma' l-partit. Iżda l-Prim Ministru qal li ma jibżax mill-ġudizzju tal-poplu. Perfetti aħna, żgur li maħniex għamilna żbalji kif dejjem isiru, imma naħseb li meta n-nies jqiegħdu l-affarijiet fuq il-miżien hemm track record pożittiv. Żgur ma nibżax milli nkun iġġudikat. Issa fl-25 ta' Mejju jien rrid imur quddiem il-poplu u ngħidlu ġġudikani dwar dawn l-affarijiet kollha. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista sejjer għal dawn l-elezzjonijiet b'umiltà u xejjen għal kollox numri li ngħid li bihom jista' jirbaħ dawn l-elezzjonijiet. Meta jingħad Partit Laburista jirbaħ b'70,000 vot, jekk joħorġu jivvutaw daqs kemm joħorġu jivvutaw fl-elezzjoni ġenerali, nirduppjaw il-maġġoranza u kollha qas naslu għal 70,000 vot. Le, l-Partit Laburista irid jmur għal din l-elezzjoni u sejrin biex nippruvaw nirbħu. Kull elezzjoni hija storja u jkun hemm stennija liha, imma l-Partit Nazzjonalista qed jipprova jnaqqas din l-istennija l-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju. Il-Prim Ministru tkellem dwar l-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista li rid iċaħħad id-dritt tal-vot lil 130,000 ruħ billi ma nnominax biżżejjed kandidati fi 23 lokalità madwar Malta u Għawdex. Bl-elezzjonijiet f'dawn il-lokalitajiet, ħafna minnhom fin-nofsinhar ta' Malta se jsiru biss minħabba li l-Partit Laburista nnomina aktar kandidati f'dawn il-lokalitajiet. Bil-Partit Laburista għandu tim b'saħħtu ta' 398 kandidat. Ma simx biżejjed kandidati għal post paxxara Għawdex huma żewġ postijiet fejn kien hemm maġġoranzi nazzjonalisti fil-passat, imma insomma dik hija l-ġudizzju li jagħmel il-poplu, il-verità hi li f'23 lokalità li kieku ma ħriġniex aħna biżejjed kandidati kienu jispiċċaw il-votanti 130,000 votant laqas għandhom għalfejn pratikament joħorġu jivvutaw għal kunsilli lokali. Meta qegħdin f'sitwazzjoni illi aħna nixtiequ lil dawn il-votanti l kulħadd nixtiequ joħorġ jivvota. Dibattitu li matulu kompli toħroġ id-differenza bejn min jemmen u li jrid ikompli jaħdem għal Malta u min ikommess li fl-istituzzjonijiet Ewropej ikompli jaħdem kontra Malta. Min-naħa tagħna nistgħu nassiguraw li Malta tibqa' f'qalbna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.